Esponenti ewlenin fil-kamp finanzjarju li għandhom esperjenza twila fis-settur bankarju u li ilhom isegwu breqqa dak li ġara mill-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU brabta mal-iskorrettezzi fil-Pilatus Bank iddikjaraw mal-Gazzetta il-mument li r-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea wasal għal konklużjonijiet naturali b'riżultat tal-fatt li l-FIAU ma ħadmitx kif kien mistenni u mitlub minna. Dawn l-esponenti li tkellmu ma' il-mument bil-kundizzjonijiet tal-konfidenzjalità tennew li huma kienu ilhom ix-xhur li tkellmu b'mod ċar dwar il-fatt li l-kollegi tagħhom fl-FIAU ma kinux qed jitħallew jaħdmu b'mod ħieles u kif mistenni u kif dawn l-uffiċjali serji kien ikollhom pressjoni kbira minn Kastilja biex fir-rigward tal-Pilatus Bank iżommu l-bot u jaħdmu b'kawtela. Jirriżulta żidu josservaw li filwaqt li l-FIAU kellha reputazzjoni mill-aqwa għal mod kif kienet investiga u taħdem fil-konfront ta' kull entità finanzjarja u fil-konfront ta' kull applikazzjoni ta' bank fir-rigward tal-Pilatus Bank saru ħafna nuqqasijiet. Mistoqsija dwar ir-rapport innifsu maħruġ mill-Awtorità Bankarja Ewropea l-EBA dawk li tkellmu ma' il-mument enfasizzaw li min jaqra fid-dettall dan ir-rapport żgur li jinkwieta għaliex jifhem li r-reputazzjoni ta' pajjiżna fl-aħħar snin ġarbet danni kbar u llum isem pajjiżna sar ċajta. Il-bankiera u l-esponenti fis-settur finanzjarju li tkellmu ma' il-mument qalulna li huma kienu jistennew li fġieħ il-korrettezza politika il-Ministru Edward Cicluna kien jirreżenja. Dwar dawn l-iżviluppi u r-reazzjoni tal-Ministru Edward Cicluna tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li enfasizza li l-Ministru Cicluna ma kellu l-ebda triq oħra ħlief li jirreżenja għax kull ġurnata li tgħaddi qed iħammar wiċċ Malta u jipperikola il-postijiet tax-xogħol fis-servizzi finanzjarji. L-investigazzjoni uffiċjali mill-Awtorità Bankarja Ewropea kienet infetħet fit-23 ta' Mejju li għadda bil-Financial Intelligence Analysis Unit tibqa' tinsisti li m'għamlet xejn ħażin u li kellha s-sistemi kollha f'posthom. Issa li l-Awtorità Bankarja Ewropea lestiet ir-rapport tagħha minnu wieħed jista' jislet qatt ta' konklużjonijiet fosthom li l-Awtorità Bankarja Ewropea sabet numru ta' nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi fil-mod kif il-Financial Intelligence Analysis Unit applikat il-liġi tal-Unjoni Ewropea.